Serge Morel Jean, Franċiż li għandu 73 sena u qiegħed joqgħod f'lukanda fil-Mellieħa, baqa' jinżamm arrestat minkejja li ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq akkużi marbuta ma' ħsara fil-Park Majistral. Huwa wieġeb mhux ħati u ngħata l-ħelsien iżda ma kellux biex iħallas id-depożitu marbut mal-kundizzjonijiet imposti. Fost oħrajn il-Franċiż Jim Mishli li għame ħsara fuq proprjetà tal-gvern li tammonta għal aktar minn 2500 euro, fil-waqt li kien Mishli wkoll li ħejja attività f'żona ta' konservazzjoni u protezzjoni mingħajr il-permess meħtieġ fost oħrajn. Flawla ġi spiegat kif il-pulizija sabu numru ta' bottijiet ta' zeba fil-karozza tiegħu u taħ perjodu ta' ħin li matulu l-akkużat rid inieħi dawn il-marki, iżdu huwa mifhum li l-akkużat kull m'għamel jew baraxhom jew għattihom bil-ħamrija. Fl-inkjesta pubblika b'rabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, xeta Alfred Camilleri, il-segretarju permanenti fil-Ministeru għal-Finanzi. Camilleri, li ilu jaħdem pala segretarju permanenti fiħdan il-Ministeru tal-Finanzi minn Marzu tal-2006, stqarr li l-Ministeru ma jaqbadxu jagħti il-flus, iżda kull deċiżjoni li tittieħed kienet tittieħed f'livell ta' kabinet. Uss għarru koll qatt ma ra deċiżjoni tittieħed minn xi ċirku żgħir ta' nies. Il-bord ta' din l-inkjesta pubblika mmexxi mill-prim imħallef emeritu Joseph Said Policino, l-imħallef emeritu Michael Mallia u l-imħallef Abigail Lofaro ingħata estensjoni sal-15 ta' Deċembru.